Keskes il-ballun, għajjem il-logħba, issallab u sploda. Il-lingwaġġ tal-futbol jista' jkun imqanqal daqskemm ikun metaforiku. It-tim tal-Sinna tkellem ma' Keith Attard dwar ir-riċerka tiegħu brabta mal-lingwa tal-ballun. Bdejt billi bl-2012 ħriġt l-ewwel edizzjoni ta' Ballun Pinġut u fl-2014 ħriġt it-tieni edizzjoni li kien jinvolvi 1400 espressjonijiet marbuta mal-futbol. Iddeċidejt li noħroġ din il-ġabra li xħassejt li l-kommentaturi tal-isport u l-ġurnalisti ma kellhomx gwida ta' fejn jistgħu jirrekorru għal dawn l-espressjonijiet. U għal daqstant iddeċidejt li nkun ta' għajnuna għalihom, barra minn hekk huwa xogħol li jogħġobni ħafna u nħobb niġbor ħafna espressjonijiet u ddeċidejt li nagħmel din il-ġabra tal-futbol. Ir-riċerka ta' Keith Attard ma baqgħetx fuq l-iskaffa, imma għaddiet fidejn il-ġurnalisti sportivi u l-pubbliku ġenerali bil-ħruġ ta' dizzjonarju speċjalizzat. Eżempji ta' kliem illi nsibu fil-reġistru tal-futbol huwa diversi. Pereżempju nsibu espressjonijiet marbuta mal-gwerra. Xkultant diqas tgħaddilna minn moħħna li l-futbol jista' jkun gwerra. Pereżempju għandek tiddefendi, tattakka, tista' tinfed id-difiża jew taqsam id-difiża. Bħal pereżempju jekk tinfidha d-difiża ikollok dak il-ballun li bl-Ingliż ngħidulu true jew true pass. Bil-Malti għandna l-espressjoni tagħna. Jew jekk taqsam id-difiża huwa meta jkollok difensur illi jagħti dik it-tqassima riskjuża illi hemm ċans li l-attakkant jinterċettah. Espressjoni oħra marbuta mal-gwerra pereżempju huma l-kelma barriera jew jekk ngħidlek assedju qed jassedjawhom jew jibbumbardjawhom. Għandek imbagħad espressjonijiet ħelwin illi nużawhom biex ninkul il-ħaddieħor bħal pereżempju gamim meta plejer jixxutjaw li ħafna, jew pereżempju l-espressjoni ħuda t-tarzna għal meta persuna jixxutjaw li ħafna u tqisek qed tgħidlu mur sewwi sieqek. Daw it-tip ta' espressjonijiet tankejja ħelwin hekk ngħidu aħna jinnaf ħareġ għal frifet jew qabad l-arja li tintuża l-gowler meta jipprova joħroġ għal ballun biex jilqgħu jew biex jippanċjah u ma jaqbad xejn, jħalli ħaddej. Mbagħad għandek l-espressjonijiet metaforiċi jew idiomatiċi, bħal pereżempju l-espressjoni famuża passatur. Konna nużawha ħafna meta konna żgħar aħna għadha tintuża llum illi ma tfissirx dak il-passatur li nsaqqu bih fil-kċina, imma huwa l-passatur meta ngħidlek nirreferi għal xi gowler illi donnu għandu ħafna toqob. Jiġifieri l-blalen qegħdin dieħlin galor wieħed wara l-ieħor. Mbagħad hemm espressjonijiet oħra bħal pereżempju raqad bil-ballun f'saqajh. Ara din ukoll hija espressjoni metaforika, għaliex għax da mhux hemm xi plejer illi raqad litteralment bil-ballun f'saqajh, imma donnu meta ġieħ il-ballun f'siequ ma kienx jaf x'jaqbad jagħmel. Jew espressjoni oħra ħelwa bħal ma jiblata li tintuża l dak id-difensur illi da kważi jekk taħbad miegħu hemm ċans illi taqa' jew taħbad miegħu u ssib litteralment blata. Tara hemm il-konnessjoni bejn blata li tintuża fil-lingwa u l-blata d-difensur illi faċilment jostakola għalek kull ballun. Ma nistax ngħid li huwa reġistru magħluq. Għaliex anke jiena l-ewwel edizzjoni tal-ktieb tiegħi kienet tinvolvi 970 espressjoni. Fi żmien sentejn ġbart imbagħad 470 espressjoni oħra, b'total ta' 1400. Però perswas li minn dawk l-5 snin law, jekk nerġa' nagħmel naqra moħħni hemm u niġbor aktar espressjonijiet, perswas li se nsib. Jiena nagħlem fi skola sekondarja. Mhux l-ewwel darba li ninżel fil-break ma' tfal hekk inkun hija tassa għalihom li ma jagħmlu l-ebda azzjoni ħażina u tisma' min jgħidlek pereżempju għalaqhom. Jew għan argument jgħidlek pruvajt nagħlaqhomlu ma marnexxilix. Xejn jkollu f'moħħu hawnhekk, għandu f'moħħu dak il-mument meta l-plejer jgħaddi l-ballun minn bejn saqajn avversarju ieħor. Illi pereżempju jiena fi żmieni konna ngħidu għamel grada jew għamel xadba. Ara hemmhekk huwa eżempju ċar fejn l-espressjoni żviluppat. Perswas illi iż-żgħażagħ jew it-tfal għandhom l-espressjonijiet tagħhom. Hemm nistgħu ngħidu illi il-ktieb huwa ktieb miftuħ u mhux magħluq. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Ministru tal-Impjiegi u x-Xogħol,
u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.